Nsellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nerġa' nistedinkom biex issegwu Kwarta mal-Kelma, sensiela ta' riflessjonijiet illi fihom qegħdin interqu fil-paġni tal-Vanġelu skont San Mark. L-aħħar riflessjoni għamilniha fuq ir-raba' eżorċiżmu ta' Ġesu f'dan il-Vanġelu, il-missier li jitlob minn qalbu lil Ġesu biex jeħlislu lill-ibnu. Ġesu jitlob id-don tal-fidi. Tallimna dik it-talba sabiħa illi ħarġet mill-fond tal-qalb tal-missier. Jiena nemmen imma int għenni fin-nuqqas ta' fidi tiegħu. U bil-qawwa ta' dik il-fidi Ġesu jilqa' l-karba ta' dak il-missier u jeħles lill-ibnu. Fl-erba' kwartiet mal-kelma li ġejjin sejrin issa ndawru ħarsitna fuq 4 mirakli ta' Ġesu. Anzi, 4 darbiet illi fihom Ġesu jfejja fiżikament lil persuni dejjem fil-Vanġelu skont San Mark. Illum nixtieq nirrifletti magħkom fuq it-tieni kapitlu tal-Vanġelu skont San Mark mill-vers 1 sal-vers 12. Imma bħalma nagħmlu dejjem ejjew nsejħu lill-Ispiritu Santu ħalli jmexxina hu fir-riflessjoni tagħna. Spiritu Qaddis, int il-ħarries tat-tama fil-qalb ta' kull bniedem. Int issaffi dak kollu li jkisser il-bniedem. Int timla l-univers. Il-Knisja tħares lejk li inti mħabba għax toħloq fuq l-art iċ-ċiviltà tal-imħabba. Int, spiritu tas-sliem, imla l-univers bl-imħabba u l-paċi. Ejjew nisimgħu ir-rakkont sabiħ li jagħtina l-Evanġelista San Mark fejn Ġesu qabel ma jfejjaq fiżikament jagħti l-ikbar don, il-maħfra ta' dnubiet. Meta wara xi ġranet daħal Kafarnaum, in-nies semet li kien id-dar. U nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb u għati xandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiemu wieħed mifluġ merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setawx jesqu saħdeh minħabba l-kotra għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-friġ li fuqu kien mimdud il-mifluġ. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom dew jgħidu dan kif qiegħed jitkellem hekk, dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet li falla biss. Malli Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom, qalilhom għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom. X'inhu l-eħfef tgħid lill-mifluġ? Dnubietek maħfura? Jew tgħidlu qum u waqbad frixek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art qal lill-mifluġ qum qiegħed ngħidlek. Aqbad frixek u mur lejn darek. Dak qam qabad malajr frixu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħru lill-Alla u jgħidu ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Araw xi ġmiel ta' Vanġelu. Dejjem jolqotni l-fatt introduttiv ta' dan il-Vanġelu. In-nies semet li kien id-dar, probabbilment id-dar ta' Pietru, ftakru li Ġesu kien ħalla lil Nażaret minħabba n-nuqqas ta' fidi tan-nies tar-raħal tiegħu u wasal lil Kafarnaum bħala iċ-ċentru tal-Ministeru Pubbliku tiegħu fil-Galilija.
Unġabru bosta jitsammark ek li ma kienx fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bib u qatt ixandrilhom il-kelma. Issa min għandu idea ta' Kafarnaum ta' żmien Ġesu, dawn kienu toroq żgħar ħafna. Sqaqin, immaġinaw bil-pressa ta' nies, isa kaxxa sardin, Kafarnaum, bin-nies kollha mxenqa li jisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Tinsewx illi qabel din il-ġrajja, San Mark jirrakkonta l-eżorċiżmu, l-ewwel eżorċiżmu ta' Ġesu fis-sinagoga ta' Kafarnaum. U jekk tiftakru, kien qalilna kelma San Mark u kulħadd baqa' mistaġeb bit-tagħlim tiegħu, bil-kelma tiegħu mogħtija b'awtorità. Kelma mogħtija b'tant qawwa li fis-sinagoga bħalma konna rajna fil-bidu ekku tkeċċ dak l-ispirtu ħażin mill-bniedem. In-nies imxenqa għall-kelma ta' Ġesu. Kienet kelma daqs li kieku wasel fuq il-qalb, faraġ, konsolazzjoni. Kulħadd jixxennaq biex jisma' dik il-kelma, biex iduq permezz ta' dik il-kelma ta' Ġesu li mħabba Alla l-Missier għalihom. Xiġbir, din ix-xenqa, din ix-xewqa profonda biex jisimgħu il-kelma ta' Ġesu li kienet kapaċi tfejja. Tantu hekk ikompli r-rakkont li 4 min-nies, 4 taħbib tal-qalb mill-lider, jaqbdu lil ħabibhom mifluġ u rridu jqegħduh quddiem Ġesu. Rassa kbira ma setgħux jgħaddu. Il-mifluġ kien imgeżwer ġol iżgħar nimmaġinaw. Imma huma rridu f'dak il-ħin, f'dak il-mument jqegħduh quddiem il-kelma setana ta' Ġesu. U jagħmlu dak li għalina jidher tal-ġen jew impossibbli. Jitilgħu joftqu s-saqaf, ovvjament is-saqaf ma kienx tal-konkos jew tax-xriq tal-ġebel, imma kien saqaf magħmul b'naqra njam, ħafna ħaxix u ħamrija mbattam, ġiex daqqiet fetħu s-saqaf u niżlu l-mifluġ quddiem Ġesu. Xi kultant nimmaġinaw din ix-xena, immaġinaw kamra mhix kbira ħafna, miżewda bin-nies li f'daqqa waħda jibdew jaqgħu il-biċċiet tas-saqaf u f'ħin bla waqt tara s-sema u mis-sema nieżel dan il-mifluġ nieżel mill-4 tiħbieb. Interessanti li Ġesu tolqtu ħafna mhux tant il-fidi tal-mifluġ, dan għall-grazzja t'Alla, iddubba kollox mingħajr ma għamel xejn. Imma Ġesu staġeb bil-fidi ta' ħbiebu li minkejja kważi l-impossibbli tant temnu fil-kelma tiegħu illi tajjeb u ħażin niżlu qudiemhom. Tantu hekk illi l-Vanġelu ta' San Mark jgħid meta Ġesu ra il-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ ibni ġnubietek maħfura. Araw xi ġmiel. Ġesu jara l-fidi ta' dawn l-4 tiħbieb u tant kienet fidi qawwija li Ġesu jiddeċiedi illi mhux jagħti l-fejqan fiżiku imma jagħti l-isbaħ l-aħjar ħaġa li jista' jirċievi l-bniedem. Il-maħfra tad-dnubiet illi twasslu għal ħbiberija ma' Alla. Ġesu jagħti l-aħjar ħaġa kif għedna. Il-maħfra tad-dnubiet illi tqanqal il-gar f'daw kollha illi kienu preżenti. Kien hemm beda jgħidan qiegħed jidher, mhux Alla biss jista' jaħfer id-dnubiet. U Ġesu jgħidilhom dak il-kliem, x'inhu l-aħfef tgħid lill-mifluġ, dnubietek maħfura, jew tgħidlu qum u waqbad friexek u imxu. X'inhu l-aħjar, x'inhu l-aħfef li tgħid? Umanament l-aħfef li tgħid huwa dnubietek maħfura fis-sens li ma tistax tiċċekkja u xi dnubiet maħfurin. Jekk tgħid qum waqbad timxi, il-persuna titqum u taqbad timxi biex turi li dik il-kelma kienet vera. Imma ovvjament meta nidħlu fil-mentalità tal-qalb ta' Ġesu, fil-pjan ta' Alla, l-aktar ħaġa tqila kienet ibni ġnubietek maħfura u tgħiduli għaliex.
Ira li Ġesu biex jgħid dnubietek maħfura. Kellu jagħti lil dan il-mifluċ il-frott ta' dak illi kellu jgħix fuq il-Kalvarju. Is-salib imqaddes. Imma bis-saħħa tal-fidi ta' ħbibu, Ġesu jagħtih il-maħfra ta' dnubiet u biex juri s-seta li ju kellu jaħfer id-dnubiet bil-qawwa tas-salib tiegħu li kellu jgħix fuq il-Kalvarju lil mifluċ jgħidlu qiegħed ngħidlek aqbad frixek u mur lejn dak. Kemm mhux xurt jgħadda l-bniedem. Jirċievi il-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa tal-fidi ta' ħbiebu li wasluh quddiem Ġesu, jirċievi il-fejqan fiżiku bis-saħħa tal-gar fil-qalb illi jgħadda fil-qalb ta' dawk illi kienu preżenti f'dik il-kamra tad-dar ta' Pietru. Dak qabad friexu, ħelu nimmaġinajjin, qabad malajr friexu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. Festa, kulħadd staġeb. U bdew ifaħru lill-Alla u jgħidu wejjeġ bħal dawn qatt ma rajniehom. Xi ġmiel ta' kelma. Ejjew inħalluha iddawwar anki l-preżent ta' ħajjitna. Kemm hi sabiħa dik il-kelma, ħanerġa' naqlaħħa il għaliex naħseb hija waħda mill-kelmiet l-aktar importanti ta' dan il-Vanġelu. Meta Ġesu ra il-fidi tagħhom qal lill-mifluċ ibni dnubietek maħfura. Dak il-mifluċ seta ma kellux fidi. Imma Ġesu laqa il-fidi tremenda qawwija tal-erba' ħbieb tiegħu li jridu jqegħduh quddiem Ġesu. Xi ġmiel. Kważi tenna nifhmu r-realtà tagħna bħala Knisja. Għandna bżonn il-Knisja li tqiegħdna quddiem Ġesu. Meta aħna dgħajfa, meta aħna midimba, meta aħna morda, meta aħna neħtieġu il-ferħ u l-paċi tal-Alla, min se jqiegħdna quddiem Kristu jekk aħna nkunu dgħajfin. U mal-ħbieb tagħna ħutna fil-fidi hija l-Knisja li tqiegħdni quddiem il-mulej Ġesu. Għalhekk hija stramba meta ngħidu jiena nirranġa waħdi Alla ma nemminx fil-Knisja kif jista' jkun. Ħafna drabi Alla jħares lejn il-fidi ta' ħbiebna, l-fidi tal-Knisja tiegħu. Da bħal meta nitolbu fil-qudiesa mulej tħares lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Jien neħtieġ il-fidi tal-Knisja illi spiss meta nkun dgħajjef tqiegħdni quddiem Ġesu. Daqshekk ieħor meta l-mulej jagħtina il-grazzja li nkunu qawwijin fil-fidi, jistenna li bil-qawwa tal-fidi tagħna nqiegħdu lil ħutna dgħajfa li jeħtieġu t-tagħb, li jeħtieġu l-għajnuna tal-mulej, li jeħtieġu l-fejqan, il-ħelsien u l-maħfra tiegħu. Il-mulej ħares lejn u mbagħad il-mulej ħares lejn il-fidi tagħna u jsalva u jgħin lil dawk li aħna inqegħdulu quddiem. Meta ra l-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluċ ibni dnubietek maħfura. Xi kultant naħsbu li l-fejqan fiżiku għal aktar ħaġa importanti, hija barka ħanejduha straight, speċjalment meta nagħmlu l-esperjenza tal-mart u tal-mart kiefer u terminali. Ma Ġesu jfakkarna li l-aktar ħaġa importanti sabiħa kemm hi sabiħa mhix is-saħħa tagħna, jalla tkun dejjem tajba. Imma hija l-ħbiberija tagħna magħna. U kemm hu sabiħ niftakru li meta nidimbu, meta aħna morda bid-dnub, meta aħna morda bid-dnubiet tagħna, Ġesu kapaċi jgħidilna anki llum ibni dnubietek maħfura. Imdawlin minn dan il-Vanġelu jew nitolbu din il-grazzja li nixxenqu għall-kelma ta' Ġesu biex nikbru fil-fidi. Nitolbu biex il-Knisja tqiegħdna dejjem quddiem il-mulej ħajfejjaqna u jaħfrilna. Nitolbu l-mulej saħħaħ il-fidi tagħna biex aħna li għandna d-don u l-grazzja
li nemmnu nqegħdu lil kutna fil-preżenza ta' Ġesu. Ħalli l-kol maħfurin ngħixu fil-ġmiel tal-ħbiberija magħna. Inselmu.